Fl-aħħar żmien kienu bosta dawk li fuq il-mowbajl tagħhom irċivew telefonati minn pajjiżi oħra, fosthom mis-Somalja jew l-Iżvizzera. Telefonati li però ħafna drabi ma jagħtukx ċans twieġeb, bl-iskop warahom ikun li inti terġa' ċempillhom lura. Dwar dan, l-ispettur tal-Pulizija fi ħdan is-Cybercrime Unit, Timothy Zammit, spjegalna kif f'din l-iskema qarrieqa persuna tirċievi telefonata jew SMS b'messaġġ tat-tip ċempel lili emerġenza. Li jkun qed jiġri f'każijiet bħal dawn huwa li l-persuna n-naħa l-oħra qiegħda tipprova ġielek iċċempel lura. Il-mument li inti ċempel lura hija tiċċempel fuq premium rated number illi allura il-cost, il-charge li inti se teħel għalih huwa ta' iktar minn telefonata normali u f'ċertu każijiet ikun iwassal għal diversi euros jew nkella għexieren ta' euros. Fi ftit kliem bħalma ċempel biex tibgħat donazzjoni f'xi maratona ġbir ta' fondi, f'dawn il-każi tkun qed iċċempel u tagħti l-flus mill-mowbajl tiegħek lil dawn il-persuni. L-Ispettur Zammit spjega li f'dawn il-każi it-telefonata jew SMS issir permezz ta' programmi tal-kompjuter li mhux neċessarjament ikunu mill-pajjiż indikat. Sfortunatament, spjega l-Ispettur, ikun hemm min jaqa' għal din in-nasba, speċjalment nies li jkollhom qraba barra minn xtutna u li jibżgħu li dawn il-qraba ikun ġralhom xi ħaġa. F'każijiet bħal dawn jekk inti għandek dubju dwar persuna li forsi għadha msifra għandi xi problema, ċempilla fuq in-numru tagħha, ċempillix fuq dawn in-numri li tkun qed tirċievi messaġġi jew nkella missed calls minn għandhom. L-Ispettur temm jgħid li minkejja l-ħidma kollha tagħhom, każi bħal dawn huma diffiċli biex issolvihom għaliex l-għodod użati huma legali. Għaldaqstant saħaq li l-prevenzjoni il-qofol ta' kollox għaliex la darba il-flus ikunu ħarġu minn pajjiżna jew saħansitra mill-Ewropa ikun diffiċli immens li jinġiebu lura.